Huwa fatt li aktar ma jgħaddi żmien il-karozzi li naraw fit-toroq inbidlu mhux ftit ħdejn dawk li konna mdorrijin naraw qabel. Il-Prim Ministru kompla jikkonferma dan hekk kif se tkun qed titnieda konsultazzjoni biex bħal Franza u l-Ingilterra Malta jkollha data li fiha jitwaqqaf kompletament l-użu tal-karozzi li jaħdmu bil-petrol u bid-diesel. Deċiżjoni li se tkun qed twitti triq għall-użu ta' karozzi li jaħdmu kompletament bl-elettriku. Vincent Art, President ta' Nature Trust, laqa din l-inizjattiva. Fil-każ ta' Malta li għandna pajjiż li naħseb għandna pollution ġejja prinċipalment mit-traffiku tkun xi ħaġa sabiħa li hekk inkunu qed innaqsu din il-problema bi kbir. Nistgħu nużaw anke l-każ ta' Malta li huwa pajjiż żgħir li anke kif qal il-Prim Ministru stess nistgħu nkunu leaders fiha u forsi nsibu għajnuna mill-jum peress li ċokon tagħna li tista' tkun eżempju bħala test case ukoll għall-kumplament tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Joseph Gazan, fisem l-importaturi tal-karozzi, sqar ma' One News li għalkemm din id-deċiżjoni se tkun qed toffri n-numru ta' sfidi għall-aġenti jemmen li huwa pass fid-direzzjoni it-tajba. Naħseb li ħaġa tajba li għandna bżonn nagħmluha. Jiena nispera li l-Gvern idaħħal lilna bħala assessori ta' car importers f'dal-komitat biex iddiskutu u nistudjaw affarijiet. U għax ovvjament irridu naraw kif se nagħmlu. Iktar milli jitlu karozzi ġodda kull sena qegħdin jitlu karozzi użati ta' 5 snin, 6 snin, 7 snin il-pożizzjoni tal-karozzi bħala tniġġis tal-ambjent. Iktar karozza mi antika, iktar ħażin. Sa dan it-tant ħadna l-kummenti tal-pubbliku dwar il-qalba għal karozzi elettriċi. Ir-reazzjonijiet kienu diversi. Naħseb li aħjar iktar ma jagħmlu affarijiet li jagħmlu tajjeb għal saħħitna. Tajjeb qegħdin ta' kif qegħdin. Jien inħoss li tajba daqsxejn. Ħabba l-arja tal-daqqa ta' ħafna sara. Id-data skont kemm tkun fil-bot u x'ħajkun hemm inċentiv biex tixxi karozza tal-elettriku x'mhux qed jaffordja bil-familja li tixxi karozza tal-elettriku. Fil-pija naqbel perfettament. Kieku ħerġu kunna l-indof iktar hija. Imma għad diffiċli għalissa. Barra ġod jaqilbu ankaw għad jagħmlu fejn tiċċarġihom u hekk imma bil-mod biex jaqleb malaj trid iż-żmien.